Oħlom issa, żurna l-quddiem. Dan u l-isem tal-kampanja promozzjonali li nediet l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu fid-dawl tal-imxija tal-Coronavirus. Kampanja li l-għan aħħari tagħha huwa li tippromovi l-isbaħ karatteristiċi ta' Malta lil Turisti Prospettivi sabiex malli tgħaddi din is-sitwazzjoni straordinarja tal-COVID-19 tħajjarhom jaqtaw biljett lejn pajjiżna. Biljett li ser jassigura li r-rota ekonomika f'Malta terġa' taqbad iddur. Orjentajna il-kampanja tagħna minn angoli differenti, ħsibna illi naħsbu f'din il-kampanja f'14 lingwa differenti u l-ħsieb huwa li aħna ndewqu lit-turist prospettiv bix-xenni tipiċi żbieħ Maltin biex ikun jista' jarahom issa u jżurhom fiżikament aktar il quddiem. Karlo Mikallef li huwa uffiċjal fih dan l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu spjega kif qed jiġu varati diversi kampanji f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Bħalissa qegħdin invaraw diversi kampanji f'pajjiżi differenti fejn hemmhekk inżommu lil Malta fi ħsieb dawk li għadha pitata serġgħu jkunu turisti lejn pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Johan Butiġiġ saħaq li dawn huma essenzjali e kif malli tgħaddi din il-kriżi fil-Mediterran ser tiskatta kompetizzjoni bejn id-destinazzjonijiet turistiċi kollha. Kif noħorġu minn din il-kriżi se jkun hemm kompetizzjoni qawwija fost il-pajjiżi Mediterrani biex jittraw it-turisti. U allura rridu nkunu fuq ta' quddiem biex attwalment aħna flimkien ma' il-kooperaturi tagħna li huma lukandi, restaurants u kulħadd noffru l-aqwa prodott li nistgħu biex indattraw iktar lit-turist lejn Malta. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq għan permezz ta' One Play.